14 l-espressjoni ta' interess ġew preżentati għal Yacht Marina u Cruise Liner Terminal f'Għawdex. Dan juri l-interess li hemm fil-Gżira Awċija kemm min-naħa tal-Gvern kif ukoll minn investituri. Għal dan il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo meta kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet Malta aktar b'saħħitha Malta aktar ġusta fix-Xewkija Għawdex. U qal li l-Gvern huwa impenjat li jattira aktar investiment privat fil-Gżira Awċija u jgħin permezz ta' inċentivi biex kemm jista' jkun l-Awċin jaħdmu f'Għawdex. Għaldaqstant il-Gvern qiegħed ifassal linji gwida bilan li s-sitwazzjoni tax-xogħol f'Għawdex titjieb. Fil-budget għamilna diversi skemi bħal Work Exposure Scheme u l-Employment Aid Program u ma kollha skemi importanti li nagħtu sinjal qawwi favur il-Gżira Awċija li aħna impenjati bis-serjetà biex insibu xogħol ġewdex għall-Awċin. Il-Ministru Refalo żied jgħid li l-problema tax-xogħol f'Għawdex ilha snin tintefa' taħt it-tapit u dan il-Gvern qiegħed jaħdem jitfid mal-privat sabiex jinħolqu l-impjiegi fil-Gżira Awċija. Huwa ringrazzja lill-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo tal-għajnuna li qed jipprovdi permezz tal-Ministeru tiegħu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bartolo qal li n-nuqqas u r-ritmu kajman ta' attività ekonomika f'Għawdex ilu jinħass żmien twil u għalhekk il-Gvern qiegħed jaħdem biex jiġbed l-investiment u mhux biss joħloq impjiegi imma impjiegi ta' kwalità. Għaldaqstant il-Gvern qiegħed jindirizza bosta problemi biex jippermetti li n-negozji jkomplu jiżviluppaw. Fost l-oħrajn huwa semma n-nuqqas ta' veloċità għolja fis-servizzi teknoloġiċi. Barra minn hekk għandu jsir użu għaqli mill-iskemi u l-fondi li hemm proposti u allokati għal Għawdex. Il-Ministri appellaw lill-imprendituri sabiex jagħmlu użu mill-iskemi bħal Employment Aid Program bilan li kemm huma kif ukoll l-industrija igawdu minnhom.